Aħna ksibna żewġ ħanajdu hekk tipi ta' fondi tal-Unjoni Ewropea. Ksibna l-fondi illi biex ngħidu hekk tinnegozja l kull 7 snin li huwa l-pakkett finanzjarju 2021-2027. Però tajjeb illi ngħidu li meta ġie innegozjat dan il-pakkett finanzjarju kien hemm diġà l-pandemija u l-Unjoni Ewropea, l-Stati Membri ħassew illi kien hemm bżonn ta' pakkett addizzjonali, pakkett ieħor illi jgħin fl-irkupru ekonomiku tal-ekonomiji Ewropej. Ejja ma ninsewx illi l-pandemija tad-daqqa kbira lill-ekonomiji kollha tal-Unjoni Ewropea u allura kien hemm bżonn ta' finanzjament biex l-ekonomiji jerġgħu jirreġeneraw ruhom u jerġgħu jibdew jimxu il quddiem. Nista' ngħid illi dan il-pakkett huwa importanti għaliex mhux biss li jagħtina spinta għall-irkupru ekonomiku imma wkoll hemm inizjattivi marbuta mar-reżiljenza. Reżiljenza jfisser li l-ekonomija tagħna nippreparawha biex jekk fi żmien li ġej terġa' issib xi għawġ ekonomiku tkun tiflaħ biżżejjed biex tibqa' mixja l quddiem. Dan il-pjan illi nnegozjajna b'suċċess ma' l-Unjoni Ewropea huwa maqsum biex ngħidu hekk fuq 6 oqsma. Għandek żewġ oqsma li huma inizjattivi ambjentali, inizjattivi maħsuba biex intejbu l-ambjent u b'mod partikolari innaqsu l-emissjonijiet, għandna qasam ieħor li jorbot mal-qalba lejn ekonomija diġitali, għandna investiment b'saħħtu fil-qasam tas-saħħa, investiment ieħor importanti dak li għandu x'jaqsam ma' edukazzjoni b'mod partikolari fejn għandna inizjattiva importanti marbuta ma' bini ta' kampus ġdid tal-ITS, kif ukoll se nagħmlu investiment b'saħħtu marbut mal-governanza fejn hemmhekk se nagħmlu investiment qawwi fis-sistema ġudizzjarja ta' pajjiżna. Tajjeb illi ngħidu li 54% tal-fondi li ksibna se jmorru għal skopijiet ambjentali. U fil-fatt meta ġiet fostna l-President tal-Kummissjoni Ewropea kienet faħret dan il-pjan bħala wieħed mill-aktar pjani green ħodor illi ġew preżentati l-Kummissjoni u ovvjament dan wassal ukoll biex dan il-pjan jiġi approvat b'suċċess u issa bdejna bl-implementazzjoni tal-inizjattivi kollha marbuta miegħu. Għaliex se nkunu qegħdin nagħmlu f'dak li għandu x'jaqsam mal-qasam ambjentali. Ejja ma ninsewx illi aħna bħala pajjiż flimkien ma' stati membri oħra tal-Unjoni Ewropea fassalna miri għat-tnaqqis tal-emissjonijiet dik li nsejħula decarbonization of the economy miri li wasluna l-2030 l-2050. Fejn hu l-aktar li għandna bżonn illi nnaqsu mill-emissjonijiet. Pajjiżna diġà għamel avvanzi kbar b'mod partikolari fejn tidħol il-ġenerazzjoni tal-enerġija għaliex aħna qlibna mill-heavy fuel oil għal gass u bekk naqqasna ħafna mill-emissjonijiet. Illum l-isfida ewlenija tagħna biex inkomplu nnaqsu l-emissjonijiet torbot mal-qasam ta' traffiku. U allura se jsir investiment b'saħħtu b'dawn il-fondi b'mod partikolari biex ikollna aktar electrification ta' trasport tagħna u allura sussidji u għajnuniet biex aktar nies privati u anke l-gvern stess jixtru karozzi li jaħdmu bl-elettriku. Interessanti wkoll il-fatt li se nagħmlu investiment importanti biex parti sostanzjali mill-karozzi tal-linja li għandna jaqilbu għal karozzi elettriċi. Marbut ma' dan ukoll hemm inizjattivi biex binjiet illi kull binja tuża l-enerġija li għandha bżonn. Imma meta tkun binja li tkun aktar enerġija efficient tnaqqas l-użu tal-enerġija bil-konsegwenza li tnaqqas ukoll l-emissjonijiet. U allura fil-qasam ta' ambjentali għandek dawn l-inizjattivi. Kif semmejt ukoll il-qalba lejn l-ekonomija diġitali, hemmhekk irdu nkomplu nsaħħu l-infrastruttura ta' pajjiżna kemm bħala gvern u kemm bħala privat biex ikunu imħejji aktar għal qasam diġitali għall-ekonomija diġitali. Il-qasam tas-saħħa se jibbenefika minn fondi sostanzjali biex ikollna bank ta' dem ġdid li wassal ukoll anke riċerka importanti kif ukoll makkinarju xiri ta' makkinarju marbut mal-qasam tal-kanċer għall-kura tal-kanċer kif ukoll diġitalizzazzjoni fil-qasam tal-outpatients. Kif semmejt ukoll il-qasam tal-edukazzjoni se nibnu kampus ġdid tal-ITS fejn hemmhekk se jsir investiment sostanzjali filwaqt li fil-qasam tal-settur ġudizzjarju ħajkollna aktar għodod diġitali biex inkomplu nsaħħu l-effiċjenza fil-qasam tal-qrati u tal-ġustizzja.